It-terremot li seħ fl-Italja il-ħadd 20 ta' Mejju ħalla diżastru warajh fl-Emilia Romagna, f'Bologna u fil-Veneto. Daqqa ta' ħarta psikoloġika għan-nies ta' dan ir-reġjun kif fissret Manet News Anna Muscat-Bużi, Maltija li għandha 60 sena u li ilha tgħix f'Bologna għal 42 sena. L-esperjenza li kellna bil-lejl, fl-4 ta' bil-lejl, kienet molto il-terremot kien molto qawwi ħafna bħal speċi bombardat id-dar aħna omna f'salt minn fuq is-sodda u ħriġna kif kena. It-terremot seħħa l-ħabta tal-4 tal-ħadd filgħodu għalkemm l-ewwel teżżiża inħasset 3 sigħat qabel fis-sija ta' filgħodu. 2 mill-vittmi li mietu kienu ħaddiema ta' fabbrika ta' ċeramika. Is-saqaf ta' din il-fabbrika krolla minħabba l-istess terremot. Vittma oħra kienet anzjana ta' 103 snin. Anna Muscat-Bużi spjegat kif bħalissa hi u l-familja tagħha ma jistgħux jgħixu fid-dar tagħhom għaliex mhix sigura u kawża tek spiċċaw joqogħdu fil-karozzi tagħhom. Dan aħna sissa ma nistgħux noqogħdu fiha għax għalunna fi sakemm ma niġux naraw aħna biex jikkontrollaw kif is-sitwazzjoni tad-dar. Aħna ma nistgħux, allura għandna l-ħitan kollha ix-xaqqa bil-Malti ngħidu ix-xaqqa. Knisja ma nistgħux nitlu anke l-kampanile ix-xaqqa wkoll. ċerti triqat infetħu u qed jola ħafna ramel. Għadna fil-karozza u għadna sal-lum noqdu fil-karozzi aħna. Anna komplit tispjega kif tixtieq li hi flimkien mal-familja tagħha jerġgħu jirritornaw lura fid-dar tagħhom u jħallu warajhom din it-trawma li għaddew minnha ftit tal-jiem ilu.